Il-kitba teatru titlob set ta' ħiliet differenti mill-kitba tal-poeżija jew tar-romanzi. Xi drammaturgi ma jiktbux biss il-linji tal-karattri, imma wkoll struzzjonijiet dettaljati, filwaqt li kittiba oħra jagħtu aktar libertà lid-diretturi u lill-atturi. Tkellimna ma' Simon Bartolo dwar il-ħiliet meħtieġa fil-kitba għat-teatru. Minn kont tifel dejjem kont inħobb ngħid l-istejjer. Missieri kien jirrakkonta l-istejjer, kont nirrakkonta l-istejjer bl-istampi meta ma kontx għandi naf niktab. Imma meta kbirt kelli ħbieb għadna grupp tat-teatru għal-Eatea u bdejt niktab għat-teatru mal-ewwel. Inħoss li fil-kitba, fil-fiction, meta nkun qed niktab romanz jew novella għandi ħafna iktar libertà. Jiena il-kmand tiegħi nnifsi. Fit-teatru għandi il-producer, il-director, l-atturi li mbagħad ibidlu, min jikkomponi l-mużika, ibidlu kol, so huwa group effort. Fit-teatru wkoll trid tgħid kollox mid-dialogu, so ma tistax inti tifhem x'inhu jaħseb persuna bħalma tagħmel fuq ktieb. Trid dak li qed jaħseb irid jgħidu, jew jagħmlu b'xi mod viżwali. Meta nkun qed nikteb għat-teatru, l-istruzzjonijiet li nikteb ivarjaw skont min ikun ħajiddiriġi. Jekk inkun ħaniddiriġi jien, ġeneralment tkun diffiċli, mhux diffiċli, imma tkun daqsxejn iktar diffiċli ħadd ieħor biex jifhem x'jiena nikteb għax ikun hemm id-dialogu biss u frasi jkolli nkun naf diġà x'ħajkunu lebsin, kif ħajiċċaqalqu u x'ħajamlu. Però meta nkun naf li ħajiddiriġi ħadd ieħor nagħmel ħafna istruzzjonijiet u speċjalment jekk inkun qed naħdem ma' direttur ġdid li qatt ma ħadem miegħi qabel. Hemm diretturi li hu pjaċir naħdem magħhom għax jiġu b'idejat tagħhom li jkunu differenti minn tiegħi u fl-aħħar wara li l-play tgħaddi minn taħt idejhom u niddiskutuha u kollox, tkun differenti milli kont ħsibt jiena imma b'mod fejn kulħadd ikun ferħan. Hemm diretturi oħra li jgħidulek li issa la tajti li issa f'idejja u xi kultant jagħmlu biċċa xogħol vera tajba u hu pjaċir ngħid imma Alla ħalejt f'idejhom. Naħseb fil-maġġoranza tal-każi ħanejtek. Imma xi kultant ngħid dil-biċċa stajt għamluha b'mod aħjar jew dibidlu li kelma u di daħlu li sentenza li ma kienx tiffittja. So, jiddependi ma' min tkun qed taħdem naħseb. Fejn jidħol teatru jiena nħobb nittratta ħafna problemi ta' familja, ta' imħabba, ta' ħbiberija, relazzjonijiet l-iktar. Jiena l-plejs tiegħi għalkemm l-istorja li hija importanti, però tiġi t-tieni. Il-karattri jiġu l-ewwel, l-istudju tal-karattri huwa l-iktar naħseb l-iktar ħaġa li nieħu pjaċir nesplora. Mbagħad jiddependi wkoll jekk inkun ġejt ikkummissjonat biex nikteb play, allura jkun għażluli diġà s-suġġett u ġieli anke t-titlu tal-play jkun għażluli u meta nipproponi play jien allura nkun nista' nagħżel mill-A sa Z kollox jien. Għalija l-iktar ħaġa importanti hija illi ma nkunx naf kif ħajspiċċa dram. Ħafna nies jgħidu qatta meta jeżimgħuha din, ikolli idea, imma ġament ikolli idejat u ma jkunux idejat, ma jkollix idea eżatt li nkun naf, mela fl-aħħar jiġri A, B u C. Lej, kolli idejat jisom daqsxejn berflin ħanejtek, nkun naf pereżempju li dak il-karattru ħajmut fl-aħħar jew dawk it-tnejn ħajjiżżewġu. Imma kif nasal għaliha u x'ħajjiġri wara u x'ħajjiġri waqt. Inħobb inżomm il-kitba interessanti u eċitanti għalija nnifsi u kuljum meta nikteb qisni qed naqra ktieb u għalaqtu fil-għaxija u l-għada rġajt ftaħtu ma nafx x'inhu ġej. Dik ikolli idea frasi x'ħajjiġri fil-ktieb li nkun qed naqra ta' ħadd ieħor imma ma nkunx ċert. Inħobb li meta nkun qed nikteb jien stess nagħmel l-istess ħaġa għax inħoss li dik il-kurzità, dak il-mod interessanti li jkolli jien stess tiġi trasmessa għal min ikun qed jew jaqra l-ktieb jew jara l-play fit-teatru. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.